Wara li l-Gżejjer Maltin intlaqtu minn 3 maltempati kbar f'qasir żmien, it-tlieta filgħodu bdiet issir evalwazzjoni tal-ħsarat. Ħaddiema bid-Dipartiment tat-Tindif, membri tal-Protezzjoni Ċivili u mill-Forzi Armati ta' Malta kienu involuti f'ħidma ta' tindif, speċjalment fiż-żoni l-aktar milquta, partikolarment f'Ħal-Qormi, Birkirkara, Ħal-Balzan u l-Imsida fejn far id-drenaġġ. Triq il-wied f'Birkirkara ngħalqet minħabba l-ħsarat li ġarbet u minħabba l-ammont kbir ta' ilma li għadda minnha. Apparti l-ħsara strutturali fejn inqala t-tarmak, ġew irrappurtati wkoll ħsarat fid-djar residenzjali u l-vetturi li kienu parkjati barra. Fit-tela tas-Saqqajja fir-Rabat ukoll inqala t-tarmak. Transport Malta wettqet spezzjonijiet tal-ħsarat fit-toroq u bdiet ix-xogħol ta' tiswija permezz ta' 8 kuntratturi. Għaldaqstant ma ġewx irrappurtati ħsarat fit-toroq li kienu bnew b'fondi tal-Unjoni Ewropea u dawk li saru bil-protokoll Taljan. Sidien tal-ħwienet ukoll neħħew l-ilma li daħal fl-istabbilimenti tagħhom bil-bramel. Numru ta' elieq ukoll intlew bl-ilma li kaxkar il-ħamrija u għamlet l-ħsara fis-siġar. Ġebel u siġar oħra li tqaċċtu tneħħew mit-toroq permezz tal-gafef u nġarru fuq aktar minn 30 vjaġġ bit-trakkijiet. Il-maltemp ħalla raġel ta' 39 sena mejjed meta ntlaqat minn sajjetta meta kien jinsab fid-dura tiegħu għall-kaċċa fi triq il-Blajjed fil-Bidni f'Marsa Skala. Mara ta' 34 sena miż-Żejtun spiċċat waqgħet għoli ta' madwar Sular wara li nġarret mill-ilma meta ħarġet mill-vettura tagħha f'Santa Venera. Żagħżugħ ieħor li ħareġ mill-vettura tiegħu fi triq il-wied f'Birkirkara tkaxkar ukoll mill-ilma u nstab aktar tard fix-xatt tal-Imsida. Żagħżugħ ieħor kellu jingħata l-għajnuna wara spiċċa jżomm mal-bonit tal-vettura tiegħu fl-Imsida biex ma jitkaxkarx mill-ilma tax-xita. Fawdex fortunatament ħadd ma weġġa wara sfronda saqaf meta tank tal-ilma nqala minn fuq il-bejt fil-Munxar. Fil-Gżira Awċija l-ħidma prinċipali kienet marbuta ma' tindif ta' żrar, trab, biċċiet tas-siġar u ġebel li nġar mill-ilma tax-xita. Xogħlijiet oħra ta' tindif sar fl-Imġar, Kerċem, Ixlendi u l-Munxar. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali George Pulicino żaru l-postijiet mill-quta fl-Imsida. Il-Ministru Pulicino sostna li mal-125 tunnellata ta' skart li tmexxa mill-ilmijiet beda jinġabar. Dan l-ammont miġbur jingħaqad mal-40 tunnellata ta' skart li nġabar it-tnejn filgħaxija mill-istess post. F'Ħal-Qormi mill-wied inġabar b'25 tunnellata ta' skart ieħor.